Il-Gvern għandu mill-ġdid jikkonsulta ma' dak kollha involuti biex il-pjan ta' rkupru mill-pandemija ikun verament jikkunsidra l-bżonnijiet tas-soċjetà Maltija. Dan kien il-messaġġ li waslu d-deputati nazzjonalisti Kevin Kutajer u Joe Ellis f'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-pjan ta' rkupru u reżiljenza li qed jippreżenta l-Gvern lill-Unjoni Ewropea. Kevin Kutajer fakkar li dawn il-fondi ġew grazzi għal viżjoni li kellu Gvern Nazzjonalista li daħħal il-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista ma jaqbilx mal-fatt li l-Gvern żamm kollox mistur u ma qalx ma' min ikkonsulta dwar kif se jintefqu dawn il-fondi. Dan meta l-Partit Laburista tela fil-Gvern blajta li suppost kellu jisma' lil kulħadd. Id-deputat Kevin Kutajer qal li dan il-pjan jinsab f'idejn il-Gvern fejn l-Oppożizzjoni ngħatat biss preżentazzjoni mingħajr ebda ħin adekwat għal mistoqsijiet. Huwa fakar kif pajjiżna spiċċa f'sitwazzjoni fejn il-Gvern ta' Robert Abela imbarka fuq politika ta' importazzjoni massiċċa ta' barranin u bini bla rażan, politika li produċiet ħafna problemi. Kevin Kutajer qal li issa quddiem dan kollu il-Gvern qed juża fondi tal-Unjoni Ewropea sabiex isolvi dawn il-problemi meta dawn setgħu ntużaw għal affarijiet oħrajn. Gvern illi qed joħloq il-problema u flok qed juża dawn il-fondi li l-Ewropa tajjeb ngħidu 320 miljun euro li huwa sem ta' Malta. Flok qegħdin nużawhom biex nagħmlu affarijiet oħrajn illi jistgħu jirrendu aktar riżultat f'dawn l-oqsma lil Malta, qegħdin nispiċċaw nużawhom biex insolvu problemi li ħoloq il-Gvern stess. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Joe Ellis reġa' tenna li dan il-pjan ġie mfassal mill-Gvern waħdu mingħajr ma għamel konsultazzjoni ma' ħadd. Dan meta l-Kummissjoni Ewropea saħqet li għandu jkun hemm konsultazzjoni mal-partijiet kollha konċernati bħalma sar f'pajjiżi oħra. Joe Ellis kompla jgħid li l-Gvern ma qalx kif pajjiżna se jilħaq il-mira li sas-sena 2050 isir carbon neutral. U għalhekk aħna l-bieraħ fil-Parlament ikkritikajna dan il-pjan bħala nieqes mill-ambizzjoni. Nieqes mill-ambizzjoni għaliex huwa ċar li l-Gvern mhuwiex qiegħed jirrealizza l-urġenza tal-emerġenza tat-tibdil tal-klima. Quddiem dan kollu l-Gvern kellu dmir illi joħroġ bi pjanijiet iktar dettaljati u komprensivi b'konsensus nazzjonali sabiex dawn il-fondi Ewropej jintużaw bl-aħjar mod għal ġid ta' pajjiżna. Joe Ellis qal li huwa ta' disappunti li sptar ta' Għawdex mhux se jibbenefika minn dawn il-fondi Ewropej għax m'għadux sptar pubbliku. Fakkar ukoll kif lanqas l-Università u l-Emkas huma se jibbenefikaw minn dawn il-fondi.